Fis-sokta il-pressjoni biex tittieħed azzjoni ta' titjib illum qabel għada fis-settur tas-saħħa u issa kien imiss li jitkellmu numru ta' infermieri u carers illi sostnew li l-gvern falla f'dan il-qasam. Il-Union tal-Allied Healthcare Workers tkellmet dwar in-nuqqas ta' ħaddiema fis-settur tas-saħħa, in-nuqqas ta' infermiera u carers fatt ta' faċilitajiet, problemi fil-komunikazzjoni, persuni ma jistawx jitkellmu bil-Malti għax il-carers ma jkunux jafu u nuqqas ta' kwalità fil-qasam tas-saħħa bis-setturi kompli jbagħti il-konsekwenzi ta' negliġenza min-naħa tal-Gvern u l-Ministeru tas-Saħħa. F'istqarrija, il-Union tal-Allied Healthcare Workers saħqet li s-sitwazzjoni hija waħda prekarja b'ċirkustanzi li kollok infermier u carer ma sala nies, tant li professjonisti f'dan is-settur id-dibassru li Malta għandha bżonn minn tal-anqas 600 infermier ieħor biex is-settur jerġa' jiġi fuq saqajh. Fl-istqarrija intqal il-carers u l-infermiera barranin għandhom jingħataw taħriġ fil-lingwa Maltija biex jikkomunikaw aħjar mal-pazjenti mhux biss mal-anzjani iżda ma' kulħadd. Il-Union tenniet li hemm ċirkostanzi fejn qiegħed jintesa lil ħaddiema tas-saħħa huma umani u llum il-ġurnata qed ikollok ħaddiema tas-saħħa li jitibatu minn stress kbir b'xogħol ma jaqafx u dan qed inaqqas il-valur u l-kwalità li suppost ikollu s-settur tas-saħħa. L-istqarrija qalet billi qalet li huwa nutli li ngħidu li m'hawnx qatt meta fir-realtà il-gvern qed jaħrab milli jindirizza l-isfidi kbar li hemm fis-servizz tas-saħħa f'pajjiżna.